Il-qdusija mhux monopolju, il-qdusija mi tal-ebda grupp, il-qdusija hija tiegħi u tiegħek u Alla jrid li anki aħna nkunu qaddisin. Ekstqar Dun Franco Fenek fil-qudisa pontifikali fjum il-festa ta' San Giuseppe fi ċelebrazzjoni li saret fil-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat. Il-festa ta' San Giuseppe kienet l-ewwel festa li ntlaqtet mill-COVID-19 fl-2020 u għal din is-sena minkejja restrizzjonijiet il-festa mill-ġdid ħadet xejra li dak li konna nafu qabel l-imxija. Fil-messaġġ tiegħu Dun Franco Fenek saħaq li San Giuseppe kien ipoġġi lil Alla fil-post ċentrali u l-istess għana namlu aħna illum u għattenna li San Giuseppe anki bis-silenzju tiegħu wera impenn fejn minflok jitkellem fis-silenzju kien jaġixxi. Għal din iċ-ċelebrazzjoni attendew il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u Martu Wenmeri, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, il-President ta' Malta George Vella, flimkien ma' deputati u kandidati li se jkontestaw l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej.